illum ix-xogħol għandna tip ta' secret Santa. Bonġu nies, ġimgħa aħna llum it-tnejn, id-9 ta' Diċembru, il-bieraħ hekk li Malta kienet festa pubblika irreġistra moħħi għax il-bieraħ għamilt ġurnata mkaħla mal-counter tal-kxina ma' Daniel insomma xejn ħafna. Imma bonġu, tal-għodu l-estate nediti għal-video tal-bieraħ bħalissa qed jesporta. Baqalu ftit. Issa la jesport napplodjaħ. Naħseb il-video tal-bieraħ kien l-isbaħ video biex għeddit jgħidu, anka l-isbaħ ġurnata ta' vlogmas għal-kemm meta konna fuqta konna stressjati u Daniel għamel xi tliet tal-weekend ma kienx sabiħ, dal-weekend ma kienx sabiħ. Imma naħseb it's going to be a nice video to look back on. U to be honest, ukoll naf li intom tieħdu gost taraw ħafna videos hekk għax kulħadd mhux kulħadd ħafna tibaduli li jieħdu gost jarawni nsajjar u naħseb ħafna probably skoprewni anke b'dak il-video ta' t-tissir. Actually għandu kurzità il-maġġoranza tal-viewers kif skoprewni, ħallelu comment għiduli naqra kif skoprejdu bija u bit-channel u hekk. I mean, ħafna minnkom naf li tafuni personalment, ġifri naf li truek. Ummi welditni ġifri naf li truek u għannis li ma nafx u bdew seguni reċentament, please għiduli fil-comments. Anyways, bħalissa 8:10 u daqt irrid nitlaq għax-xogħol. Ħammur naqra xejn tard illum, which I think is fine għax dal-aħħar kont qed indum naqra, so jisni mbatti għalhekk. Però dalgħodu irrid ingeżwer u narma insomma ir-rigal li għandi għallum. So illum bażikament għax il-bieraħ bdejt insemmi ħafna fil-video ma spjegajtx sew. So illum ix-xogħol għandna tip ta' secret Santa, ma mhux eżatt secret Santa jgħidula White Elephant Game. Probably jaf smajtu biha. Bażikament ikun hemm ħafna rigali fin-nofs li inti kull persuna tixtri rigal ġenerali, ġifieri mhux li huwa direttament għall-persuna, ma li jaf jintoġob minn ħafna nies, għax probably impossibbli tixtri ħaġa li tintoġob minn kulħadd. Insomma, hawn nies fil-grupp jieħduha intern, kull persuna, ovvjament l-ewwel persuna bil-forsi tieħu rigal minn-nofs. Imbagħad mit-tieni persuna l-qudiem jew tisraq rigal ta' xi ħadd, jew tieħu rigal minn-nofs, jiġifieri tieħu rigal ġdid. U rigal minn għalija inti jinseraq xi darbtejn jew tliet darbiet insejt kemm eżatt u ma nafx kemm ħajamlu għallhom ix-xogħol. Jiġi logged in, ġifieri mbagħad ħadd ma jista' jisraqulek. Anyways, u jiena ħsibt li r-rigal tiegħi jkun. So jiena magħrufa x-xogħol li nħobb ħafna baking u tsajru hekk u ħadtilhom kemm il-darba xi ħaġa. U kull darba nħidilhom xi ħaġa dejjem tinħataf u dejjem naħseb ħlif darba ħadtilhom ikel Malti u jisaqtuni ħafna fuq l-ikel tradizzjonali Malti hekk. So iddeċidejt li nagħmel sew xtrajt dal-cake tin vera sabiħ. U fit-tin ħanagħmel insomma ovvjament l-ikel li sajjartna l-bieraħ ħażin mhux it-timpana il-baking. That is my idea, xtrajt id-dalbora sara minn Temu. Daw ukoll. Hekk. Għandi pink paper biex nbut ingeżwer it-tin, ir-ribbon u dan għal-malbonas. So nagħmel ġew l-ħaqt tfajt il-Christmas log tal-bieraħ u by the way għamiltu żgħir il-Christmas log biex ma taħsbux li bdejt nitqammel għax il-rittu joqgħod hawnhekk għax ma nkella ma kienx ħajqgħod. Dak. Il-bieraħ qabel ma lqatt tfajt il-qaqaw daw li huma sbieħu li ħanażel minnhom għandi l-minspice hawn naħseb nitfa' xi 3 jew 4 u wkoll mill-laġina li kelli żejda tal-minspice għamil daw. Gallettini propja ma jkunux bil-taħlita tal-minspice imma ma rridx narmiha laġina x'vera nħossni ħażin. U hekk kun jista' jieħu minnhom Daniel ukoll u jien insomma. Ma naħseb nitfa' ftit minn daw kollha għandna ħafna u għandna wisħelu ħabba. Dak il-video li għamilna tat-tasting Dutch food għandna wisħelu tal-miliet. So ħan il-ħaq nibda. Probably nagħmel xi time lapse għax inkella ħan nispiċċa ndumaw seklu.
issa vera rrid imur issa il-ħin. Imma nbinkom dan ir-rigal insejt nikteb li it also contains alcohol, imma jemma ngħidilhom. Dawn għadulix fil-kaxxa, so kien nitfaħħom barra u hekk ikunu jisom naqra hint ta' ġem ġewwa, imbagħad għamilt daw żgħarek biex intihom in-star reception għax jgħatra vera nice u kull darba nidħol insomma dejjem jitbismuli u vera kind miegħi, so Għandi 5, ma nafx kemm ħajkun hemm illum, so probabbli mbagħad ngħidulhom ħallu l-kumplament hemm. Laqt żbarazzajt ftit, u illum it-tema hi li tilbes tal-miliet għalhekk qiegħda bi flokk aħmar. Very simple outfit to be honest. It-t-shirt ġa lbistu last week so qed nilbes l-aħmar u lbist l-earrings tal-Christmas tree daw xtrahom li Daniel ħanini meta kienu n-nanna marru jixtru u ġilura. Bisilet tal-miliet għax kontet nfittexhom. Ħammur issa. Forsi li nixxilli niflogja naqra żgħira llum during the day. Ma nafx. Hoping. Imma don't count on it għax vera biżi xogħol. Hello, wasalt id-dar. Għamilna l-logħba damet, naħseb domna jew 3/4 konna, naħsbet fil-video. 25 persuna x'ħaġek naħseb. Mela, jiena il-gift li għandi sraqtu, ħanejdilkom naqra kif marret. So, il-gift tiegħi actually vera damu biex fetħuh, naħseb fetħuh xi il-5 mill-aħħar. Nobody stole it wek u ħaduħ għax waħda serqula tagħha li ma rriditux. Anyways, insomma, wat fetħet tiegħi. Imma ġobha suppost u wara li fetħetu kien hemm qisu minn xtaqu. Imma ovvjament sakemm ma xi ħadd ma jisraqlek il-gift tiegħek ma tistax tisraq. Kien hemm naqa' gifts lame to be honest. Imma jiena they called me iktar minn halfway through. Allura ovvjament f'din logħba iktar ma jitla ismek lejn l-aħħar iktar aħjar. Għax kien hemm ħafna iktar għażla u forsi jkunu laħqu ħarġu l-gifts it-tajbin, insomma tkun tista' tisraq. U jiena ddeċidejt li nisraq Daniel provaqta ħareġ xi ħaġa. So il-budget kien bejn 10 to 20. Xi ħaġa li jiena żgur ħankun irrid. Ktieb? Le. You have 2 more guesses. Ma xinu, Kelly jew? Ma sax ngħidlek xi ħaġa li vera rrid. Imagine something fun in this concept ta' logħba. Jien naf kemm affarijiet jista' jkun dawk. Ma it's very me. Mhux fażun. Harry Styles? Le, qiegħda bil-kontra le. Le, mela ħanurik Daniel. Lallu! It's very me. So ħareġ da. U actually da minn ħadu. Literalment xtara l-istess ħaġa, so kien hemm 2 minn da fil-grupp. Ma tantx ħassejt guilty nisirqu minn għandu, peress li literalment he said ma li ġabru da għal jisu hekk bla reaction like wow, da kif ma milx waħda. Għax hu xtara l-istess ħaġa. Insomma kien hemm 2 minn da u jiena actually serquli mbagħad Daniel. Kien hemm xi ħadd li serquli imma l-akbar ħabiba tiegħi fuq ix-xogħol serqitu hi wkoll u meta serqu li tipo kienet bqeda ħdejja qalt li qabad ħudu tiegħi għax tipo naf li tħobbu jiena ma tantx jiena big Lego fan. Le, ma smajtnix. Mhux jikkalkulani. Insomma qalt li ħarset li qalt li qabad ħudu għax naf li tridu u hekk. U domt naħsra ntellaw nizzel għax ma rridx li tgħid wara di għaliex serqituli insomma jaħasraha li t-tnien jieħdu. U issa, tu ma jktabtu ħer ħanħdila l-Christmas log, nħdila bieċa Christmas log għada. Imma vera happy li għandi dan. Jena vera xtaqt l-orkid u kol, ma di vera sabiħa, il-cherry blossom. Irnaxin li filmi xie klips, għaxentom jissetjaw il-postu għek. So issa nitfa il-klips għonek. Okay, saħanu rikom naqra xanna sissa, għaxet nejn fil-setup. Manna l-snacks għawek. Għamilna s-sġijiet kullimkien, għawek għad nikbu l-ismijiet, il-rigali ħemmar fil-nofs, għad nirti nizelti għajjena. Għawnek għaw il-presentation li kreja uħet mill-kollegi tijaj. Jina ħankun in charge tal-snacks li nara li il-bowls mom li I'm so excited għaldi. Vera ċitata, ħankunu xi 25. It's warm because you change. And there will be multiple rounds for every person that will be around. You need to have another explanation. What is It's a speaker with radio. By the way, dawk il-klips ħattom bil-mobile mhux bil-kamera għax ma kontx ħanaħroġ il-kamera qudiem in-nies tax-xogħol. U provajt ma tantx inġib wiċċhom u hekk, so ma tantx kienu xi klips ta' barra minn hawn, imma jekk il-kwalità mhux qasek tajba għalhekk. Issa ġara. X'ġara?
Tani ħarsa stramba. Asna f'xinu l-pjan. L-lum ħanqabeż gym, to be honest, għax running on 4 hours of sleep, ma nafx kux ġajet fil-vlog. U ilni naqra ma nċempel il-familti u l-ġimma l-oħra nanna Mari ma ċempelti liex u ħażin għax jiena nipprova nċempel in-nannit minn tal-anqas darba f'ġimgħa. Irrid inlest il-breakfast u l-lunch u hekk għal-jiem l-ġejjin għax il-biraħ qasam il-ċej minn dan. Mdalla kienet baqna qazim pana li ħadd ma jixxol għax kont nispiċċa bla lunch. Insomma kont nixtri ma u hija. Meħem, dak il-pjan għallum, ma nafx xħaj involvi iktar dal-video, imma inkellimkom along the evening/afternoon, probably jkun early night u kollax. Għandi bżon impattilu naqata kemm marqatx tal-lejl. Also, ilna ma niftu l-advent calendar fuq illa. Il-biraħ, letteralment, kelli niftaħ 3 għax insejnijom. Ilna ma niftħuhom konna. 9. Yes, 9. Jiena naħseb bajda l-lum. Le, miex bajda. Għandek gift. Regal. Regal. Tjejda. Tida. Le, right. Ħammut, jina ħsib taħt xela faston endof. U ħabtet it-toq. Samma ġejt nixtri s-sax. Spiċċanna detergent u għandi bżon naħsel ix-xugomani. Għarra xeħlew, zejnu għaw koll. Il-blokka. Għasin donajt. Għax tipo peress dejjem ninżlu mill-garax ħabbar rota. Għasin donajt, naħseb nġimamlu jew dal-weekend. Mort nixtri, sorry jek dawk il-clips zero vera out of context. Kelli bżon mort nixtri għax spiċċana detergent. Kelli bżon xi affarijiet oħra wkoll, so daw tarawhom għal-video li ġej għalikom nar is-sibt. Ma ħanisbarat tassa u nċempel il-famil tiegħek. Laf ħawet li mhux ħammur ġim biex nigwadanja naħin u ġassaba għax għat niprokrastina għax bdejt narġa nara l-video li tfajt illum. U ma stajx naqaf nitħak, tipo ma stajx naqaf naraħ. Għax nerġa naraħ u nitħak Daniel wisfani. Infatti ġa għatibatu li ħafna nis tipo l-lallu Daniel għaket daħakom. Ma l-affajt li beda jgħid, oh my god. No jizbarazzajt u ħanġab il-familti u rrid nibda namel loads ukoll. Għat 3 tim li ġejjin. Hello! Hello. All right? Ejdu hello lil-vlog. Hello. it-timpana. Illallu kemm ġiet tajba. Mara, taf xi ġejt qed tagħmilli minni ma nagħmilha timpana. Għalli lejt imma. Xiex? Għamiltu kħiġġa. Għal Christmas Day. Yeah. Issa nagħmlu għaw. Ħadd ixxihom inti l-affarijiet? Le. Mela min ħajjixtrihom? Min ħajjixtrihom mela? Mami. Ifhem li taħi tiġix, thank you. Mela, tajt minn ma familti u mort naħasel, aħna meltew, sanġab l-nanna, pero realizzajt li fil-video tal-biraħ, għazduqt xej u d-dimkom, xej, li mux soltu tijaj meta nsajjar xi ħaġa. Sewa tħanu rikom nara kif ġew l-affarijiet minn ġewwa, fis-sens eżempju nqasam il-Christmas log u hekk u l-minspaj xil-minspaj, wow, edit. Mela, to be honest għal-kem il-qaqta lasel dera disaster, it-toqa actually ġew not bad, so doqt biċċa dal-għodu għax qed qabel ma intija il-taxxoret ħana rajek biex ġew tajbin. Ma bħala toma rajtom ġew tajbin. Anka laġina hekk naqra żgħira flejki. Ħana qabad minn spaj u naqsama. Anka di mhux ħadd nistamem Daniela tieħażel għalhekk qed tismgħu l-ilma, imma araw il-minn spaj. Hekk minn ġewwa. Vera flejki. Top ġiet insomma. Dik għal Daniel. Issa Daniel ma jħobbhomx minn spajs imma he reached out għala dawk. Il-qaqta lasel. Naħseb ħan nispiċċa nqattaħħom f'biċċiet żgħar
u nħodhom ix-xogħol, mhux ħanippreżenthom kif inhom għax tal-mestija. Imma inqattahom biċċiet żgħar u nitfaħħhom fuq plat għax jiena mhux ħanikol dawn laqta l-għasir kollha. Kieku mmut bit-sokkol. Ħa nurikom il-Christmas vlog minn ġewwa. Issa to be honest fuq whether għattajnijom biex kbar jew żgħar wis, naħseb it's a matter of preference għax ġili nara riċetti online. Għavoljen diet tal-mami użajta, ġifiri. Għadni għatma perfezzjonajta, ġifiri tal-mami dejjem aħjar. Imma zef il-mami tkissilhom ħafna sewek u ma bil-kemm ikollha biċċiet kbar. Ħanaqta biċċa koxna. Hekk minn ġewwa. Li to be honest actually dan ma tantx għandu biċċiet kbar. Naħseb li samna l-bieraħ kellu biċċiet kbar, imma to be honest dawn naħseb perfect size li l-biċċiet għanduha. Ta' veru dal-Christmas vlog. Narija. Xejn ma jirbaħ ir-riċetta ta' ommi. U għal-min melax il-vlog tal-Italja li hello, marru għarawħ. Il-morning coffee mux batuli bil-posta, imma batuli ommi meta il-tqajna l-Italja. Meta sfirna ma' non-network. Ħanilħaq insaħħan ikel ta' Daniel għax qed jaħasel u nċempel in-nanna. So mbagħad inkellimkom wara li nqasam minn man-nanna. So tsajt minn man-nanna xi 20 minuti ilu. Ftakart ċoħe, kont qed nisbarazza naqra il-kxaxen. U ftakart li uħti s-sena oħra tatni da mhux Lego oriġinali, ma tatni daw forma tal-miliqaw figurini tal-miliet. Din sejt x'kienet, ma nafx snowman. Le, Santa Claus. Da ħajġi Santa Claus. U reindeer. U ma kontx għamiltom u kont tellajtom miegħi biex nagħmluhom dis-sena insomma u kont insejthom. U nalla kont nisbarazza il-kaxxu. So nibda vlog għax I have a lot of vlogs to catch up on. Meħa, ħanibdihom. Actually, qed niftakar irid immur nitfa' load. So ħammur nitfa' load l-ewwel. Okay, load sfajta ħajja nibdew. Oh my god, da ħadli naħseb xi 40 minutes biex nagħmlu. Kemm ħadli ħin. Peress li il-biċċiet vera żgħar vera domt u bdejt imweħħel xi ftit ħżiena u mbagħad biex naqlagħhom seklu. Imma għamiltu. Issa actually qed ħares lej ħara biċ-ċinturin. Oh my god, x'tawweb. Anyways, jiena ħanalaq il-vlogaw għaliex l-10 u wet lil-missieri li ħanamel xi ħaġa u rrid nibottilu sal-lejla. So bażikament xi videos ilu għedt li kont qed naħdem fuq xi ħaġa li ma kontx ċerta jekk nistax nitkellem fuqha. Saqsejt il-permess minn missieri insomma, so bażikament qed naħdem xi ħaġa fuq xi ħaġa ma' missieri mainly ngħinu għax it's his project imma qed ngħinu fuq xi ħaġa li you will get to know about xi ħaġa f'Malta. So meta ninżel Malta jekk tkun lesta nurikom u ngħidilkom x'inhu dal-proġett. Għax tagħtax missieri ilu ħafna jaħdem fuqha. So I'm very excited to see him execute it. Ma tantx nista' ngħid għalissa. Imma dak kollox minn ħadd tiegħi llum, nispera li ħadtu gost taraw dal-vlog. Thank you tal-feedback tajba fil-video tal-bieraħ. Again anke jiena jien nirriditjah vera tħakt, ma stajx naqaf nitħak. U vera kienet fun to be honest nsajr ma' Daniela l-ewwel darba. Eżi mhux l-ewwel darba ġieli sajrna flimkien, imma baking qatt ma milna flimkien. Dak kollox narakom għada. Actually illum realizzajt li ġaddit ġimgħa iktar minn vlogmas u minn Diċembru. Baqalna illum 9. Baqalna 13 il-ġurnata ġifieri jisu ġimgħa oħra. Le x'qed inħawwad. 15 il-ġurnata. Hija 15 ma inħawwad in-numri. Anyways, il-lejli tajjeb u tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe jekk għadkom m'għamiltux subscribe. Good night!